Ħidma konġunta waslet biex titwettaq weda oħra li saret fil-manifest elettorali laburista fir-rigward tas-settur tal-bidja. Ġie simplifikat u żdied l-aċċess għal pestiċidi organiċi li diġà huma rreġistrati fi stati membri oħrajn tal-Unjoni Ewropea, iżda li mhumiex irreġistrati f'Malta. S'issa diġà hemm 3 prodotti ġodda li ġew awtorizzati mill-Awtorità għall-Kompetizzjoni u għall-Affarijiet tal-Konsumatur, l-MCCAA, li wieħed minnhom jista' jintuża fil-bidja organika. Dan tħabbar minn Ministru għall-Inklużjoni, l-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli u mill-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo. Il-proċedura l-ġdida stabbilita mill-MCCAA se tippermetti l-użu ta' prodotti għal protezzjoni tal-uċuħ tar-raba u se tgħin lill-bdiewa jużaw modi aktar sostenibbli meta jitrattaw il-pesti u l-mart. Il-bdiewa se jkunu wkoll mejjuna biex jikkonformaw mar-regoli l-ġodda proposti dwar l-użu sostenibbli tal-pestiċidi. Il-Ministru Anton Refalo qal li dak li qed iwettaq ikompli jxehed kemm il-Gvern qiegħed kontinwament jinvesti u jkun ta' spalla għal bdiewa Maltin u Għawċin. Aħna bħala Gvern, peress li hemm il-Farm to Fork Strategy, qegħdin aħna nġibu din l-alternattiva li nirreġistraw aħna dawn il-pestiċidi, speċjalment organiċi, sabiex il-bidwi Malti u Għawċi jkollu x-xelta kif kollox għandhom bdiewa oħra fl-Unjoni Ewropea. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Inklużjoni, l-Volontarjat u d-Drittijiet tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli qalet li din il-proċedura l-ġdida li qed tindirizza l-disponibilità limitata ta' prodotti immirati għal protezzjoni tal-pjanti se tgħin biex jonqos l-użu ta' bex perikolus u jkun hemm aktar aċċessibilità għal pestiċidi organiċi. Kbar impatt huwa illi mal-poplu Malti u Għawċi fl-ewwel mit-jum irġajna wettaqna weda oħra. Il-konsumatur Malti li se jkollu allura prodotti li huwa aktar sejf għalih, il-bidwi Malti li se jkollu sitwazzjoni atpar ma' bdiewa oħra fuq livell Ewropew u kolli li naraw illi fil-sitwazzjoni ta' djar Maltin u Għawċin il-prodott illi qed jasal nafu li fit-trejl tiegħu ma saritx ħsara l-ambjent ukoll.